It-tnejn wara nofsinhar il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' mal-plejers tat-timijiet nazzjonali tal-irġiel u n-nisa tal-basketball wara li dawn kisbu il-medalja tal-fidda wara li klassifikaw fit-tieni post fil-kampjonat tal-FIBA Ewropa għall-pajjiżi żgħar. Bernard Grech awgura lill-plejers personalment għal din il-kisba u saħaq li l-isports għall-Partit Nazzjonalista mhux sempliċiment aċċessorju jew delizzju imma huwa wkoll suġġett akademiku fejn kull sport jista' jkun parti integrali mill-ħajja bħala karriera u li jingħata l-istess attenzjoni daqs kull suġġett akademiku ieħor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rringrazzja lit-timijiet nazzjonali tal-basketball talli aċċettaw l-istedina għal din il-laqgħa li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Minħa tiegħu Paul Sultana, il-President tal-Malta Basketball Association, irringrazzja lill-kap tal-Partit Nazzjonalista talli għamel rikonoxximent tal-onuri li kisbu dawn il-plejers. Sultana sprima wkoll ix-xewqa tiegħu lil sports f'pajjiżna jingħata aktar importanza u ma jitqix biss bħala delizzju. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll id-Deputat David Aġus.